Kif bdejna fuq da servizz mill-4 ta' Jannar mingħajr ħadd ma qalilna xejn. Bdiet tiddi kull sija u minn ġewwa ma bdietx tgħaddi. Ġejna maħniex moqdijin, irridu noqogħdu d-dar u ma nistgħux kważi noħorġu. Fi żmien l-arriva nerġa' ngħid meta kien ikollu il-van iż-żgħir il-133 kienet tkun bil-ħsara, kien jikru van l-arriva u qatt ma qadna mingħajrha. Issa aħna kollha nies anzjani, minnu bil-bastun, minnu bil-wheelchair, minnu b'xi ħadida. Qed nistenna il-karozza biex immur Mater Dei, għandi appuntament u mmur biex nikab ta' 8. Ta' 8 ma għaddiċ, irrid nistenna ta' 9. Ta' 9 għandi l-appuntament, imbagħad x'jagħmlu lek inti ma kontx hawn mitajjatni lek u jħalluk sa 3 ta' wara-nofsinhar. Hekk sewwa u dejjem dil-karozza jew ma tinfetax il-biba, jew għaxek, dejjem xi skuża meta niġu biex ninżlu d-dar. Il-karozza fid-disa tispiċċa għaliex mela aħna maħniex nies, mela aħna ma nivvutawx.